Ir-riċerka regolari tal-qagħda tal-Malti tista' tindikalna x'inhuma l-ħtiġijiet tal-sinna u tal-kelliema tiegħu u tiftilna jnejna għal xi nuqqasijiet li jistgħu jiġu indirizzati aħjar. Għal din ir-rukna iltqajna ma' Thomas Patch mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti sabiex ikellimna dwar l-aħħar riċerka fuq il-qagħda tal-lingwa Maltija. Fix-xogħol tagħna fil-Kunsill tal-Malti aħna jkollna bżonn statistika ġurnata fuq is-sitwazzjoni lingwistika lokali f'Malta u f'Għawdex fil-pajjiż. Għaliex ikollna bżonn din l-istatistika biex aħna nkunu nistgħu nfasslu x-xogħol tagħna aħjar biex ikollna idea li ma oqsma għandna nimmiraw aktar l-isforzi tagħna fuqhom. Allura l-Kunsill tal-Malti u d-Dipartiment tal-Malti fl-Università ħasbu li għandu jsir stħarriġ nazzjonali biex jieħu stampa ritratt tas-sitwazzjoni lingwistika fil-mument. Ma jfissirx li ma kienx hemm studji simili fl-antik, imma dawn kienu saru ftit ta' snin ilu u allura ma kinux daqstant aġġornati. Kommissjonajna lill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika biex ikun jista' jagħmel dan il-stħarriġ empiriku b'mod professjonali min-naħa tagħhom u allura nkunu moħħna mistrieħ illi qed ikopri il-pajjiż kollu, il-nisa u l-irġiel. Fil-fatt ittieħed kampjun ta' 1025 ruħ ta' adulti bejn 18 u 80 sena minn Malta u Għawdex u li kienu l-parteċipanti ta' dan l-istħarriġ. Huma wkoll nies kollha l-kol kemm huma biċ-ċittadinanza Maltija. Mill-istħarriġ joħroġ ċar illi għal Maltin ta' bejn 18 sena u 80 sena biċ-ċittadinanza Maltija 97% iqisu il-Malti bħala l-ewwel lingwa tagħhom. U din hija xi ħaġa pożittiva illi anke tkompli mal-xejriet li konna li insibu fi-stħarriġiet simili li saru fis-snin li għaddew. Ġifieri qegħdin ngħidu li l-adulti Maltin biċ-ċittadinanza Maltija, nisa u irġiel ta' bejn 18 u 80 sena għalihom il-Malti huwa element ewlieni tal-identità. U jisuħu ukoll bħala l-ewwel lingwa tagħhom, ġifieri hija dik il-lingwa li jużaw ta' kuljum biex ikunu jistgħu jikkomunikaw bejniethom. Barra minn hekk, l-istħarriġ joħroġ ukoll 3 messaġġi ċari. L-ewwel wieħed huwa illi biex tirnexxi fil-karriera tiegħek f'Malta biex toffri xogħol għandek bżonn il-Malti. Il-Malti utilissimu pereżempju fil-reklamar biex inti tirreklama il-prodott tiegħek, ħalli tkun jew is-servizz tiegħek, ħalli tkun tista' tikkomunikah man-nies hemm barra. It-tieni messaġġ li joħroġ mill dan l-istħarriġ mir-riżultati u illi l-Malti u l-Ingliż jikkumplementaw lil xulxin. U din hija importanti li l-Malti u l-Ingliż ma jkunux f'kompetizzjoni wieħed jaqla lil ieħor jaħdmu għaskapitu ta' xulxin, imma li l-Malti u l-Ingliż jikkumplementaw lil xulxin. U kif naraw da? Naraw pereżempju f'kampanji edukattivi, kampanji pubbliċi illi jużaw il-Malti nagħmlu mod fil-fuljetti illi qasmu fil-kampanja, u mbagħad nagħmlu mod ikun hemm reklam bl-Ingliż jew bil-maqlub. U din hija xi ħaġa tajba kif inti tuża l-bilingwiżmu, tuża ż-żewġ lingwi fix-xogħol u l-proġetti li jkollok. It-tielet messaġġ li joħroġ mill-istħarriġ joħroġ ukoll ċar illi hemm bżonn aktar taħriġ lill-impjegati pereżempju taċ-ċivil illi qegħdin jagħmlu dawn il-kampanji li għandek hemm semmejt, jew anke lill-impjegati tal-privat. Biex ikollhom aktar għajnuna ħalli jsaħħu l-ħiliet tagħhom fiż-żewġ lingwi. Isaħħu l-ħiliet tagħhom mhux biss fit-taħdid imma wkoll fil-kitba. L-istħarriġ juri wkoll xewqa kbira tal-Maltin illi tabelli ta' madwarna, tabelli li juru direzzjonijiet jew juru xi twissija f'park pereżempju fi ġnien bħalma qegħdin hawnhekk, jew f'binja pubblika, ikunu wkoll biż-żewġ lingwi. Din hija tidher ċara mir-riżultati tal-istħarriġ illi l-Maltin jippreferu illi dak li hemm fil-Kostituzzjoni miktub li l-pajjiż huwa bilingwi, fil-prattika din il-ħaġa narawha seħħ, narawha tiġri billi t-tabelli u l-kitbiet ta' madwarna ikunu biż-żewġ lingwi. Riżultati ieħor illi joħroġ mill-istħarriġ u illi l-Maltin jippreferu li tindaq aktar mużika bil-Malti fuq ir-radijiet lokali.
xi ħaġa li żdiedet dan l-aħħar u hija pożittiva, imma hija xewqa kemm tal-Kunsill issa wkoll imsaħħa bil-fehma tal-pubbliku illi l-mużika bil-Malti mhix tinstema' biżżejjed fuq ir-radijiet lokali. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.